Dan huwa Aman. Aman għandu sena u 4 xhur u huwa oriġinarjament mill-Indja. Iċkejken li llum qiegħed jagħmel l-ewwel passi tiegħu u fħalqu għandu l-kelma Nanna bħalissa jinsab Malta ma' Felicien u Fabrizio. Koppja li wara ħafna xhur ta' stennija llum b'sens ta' gburija jintroduċu lilhom infushom bħala l-ġenituri ta' Aman. Filmat li tellaw il-koppja fuq il-medja soċjali nistgħu naraw il-mument li Aman tħaddan għall-ewwel darba mommu Felicien. Dan biskop li jħajru aktar koppji jadottaw bħalma għamlu huma. Ma l-ewwel isna bondjajna miegħu. Ħassejna isna ġa konna ltqajna miegħu qabel. Naħseb li l-esperjenza xi ħaġa emozjonali meta speċjalment għamilna dawk su 15 minutes nistennew propja u mbagħad tara ħaġieti bad tistennu fejn ġej minn hemm u mbagħad tarah quite emotional taj. Il-ġenituri ta' Aman iddeċidew li jaqsmu l-vjaġġ tagħhom mill-proċess tal-adozzjoni sal-waqt li Aman rifes għall-ewwel darba f'Malta. Dejjem kienet toġobna l-adoption, l-idea ta' multicultural family. Tagħmel sens, inti tissir parent u m'għandhom bżonn familja. Adoption hija mod ieħor kif tista' ssir familja. Dejjem kienet xi ħaġa kienet tħajjarna ħafna, allura speċi morna liha. Stqar Rumana li huma kienu fortunati biżżejjed li l-proċess tal-adozzjoni ħabis sena u li sabu ħafna appoġġ kemm mill-familja kif ukoll mill-aġenzija tama li għenuhom tul il-proċess ħieħ. Mill-proċess tal-adoption ta' kulħadd ikun ftit differenti, ġifieri kull hemm forsi ftit ta' se jkunu iktar diffiċli, oħrajn iktar faċli, aħna forsi jkunna forsi kemm xejn iktar lucky. Mu proċess twil, naħseb li forsi huwa proċess ftit stram minħabba li huwa proċess burokratiku ħafna. Qed tagħmel ħafna karti, tiddilja ma' ħafna karti, timla speċjalment karti biss qed timla inti. Minkejja l-proċess tedjanti u mimli b'ħafna burokrazija, il-koppja ma qatetx qalba, anzi kienu determinati biżżejjed li jiffilmjaw il-vjaġġ tagħhom minn Malta lejn l-Indja sabiex iħajru aktar nies jagħmlu l-istess. Forsi min ikollu hemm più dubju ta' bonding, ma naħsibx hija biża' li għandha għalfejn iżommu klur għax mal-ewwel tibbondja miegħu ġifieri. Xi ħaġa jekk forsi jkollok xi dubi, issaqsi hawn ħafna support bħalissa forsi qabel kienu jbagħtu naqra iżjed il-koppji biex jadottaw jew individwi għax anke single parents qegħdin jaddottaw. Esperjenza once tagħmilha tajt jekk kelli xi dubi għalfejn tipo mnalla. Il-koppja spjegawna li qabel ma setgħu jiġu Malta kellhom iqattaw xahar l-Indja sakemm il-proċess kollu kien komplut. U dan iż-żmien serva tajnuna għaċkejken Aman sabiex jidra l-ambjent ġdid ta' madwaru. Felicien iddeskrivit din l-adozzjoni bħala l-isbaħ rigal li qatt setet tirċievi din is-sena. Stqarret li jinmiliet din is-sena kien speċjali kemm għal-Aman iżda aktar u aktar għall-familja li ssaħru wara dan iċkejken, daħkan u enerġetiku għall-aħħar. Kellna morru għand iż-żewġ familji, ovvjament, kulħadd trid tigawdi. Għadda malajr għax tant bdejna nuħdu pjaċir. Kien differenti ħafna, speċjali. Kien sabiħ ħafna, speċjalment għandna n-niet tagħna, speċjali għandna n-niet tiegħu, għall-parents tagħna għandna n-niet tiegħu. Kien differenti u sabiħ ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.